Il-kumpaniji tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-President tal-Kumitat Eżekuttiv L-P.N ma kinux l-unika li stanew fi żmien gvernijiet nazzjonalisti. Wara li fl-aħħar ġimgħat żvelajna li dawn tal-aħħar ingħataw €1,000,000 kull wieħed f'konsulenzi bil-maġġoranza tagħhom direct order, dettalji mill-Parlament wara mistoqsija tad-Deputat Luċjano Busuttil juru li l-kumpanija GVTH Advocates ingħatat €425,000 f'konsulenzi. Dan fi żmien l-aħħar gvernijiet nazzjonalisti. GVTH Advocates hija proprju d-ditta legali ta' George Hisler, ex-segretarju parlamentari Nazzjonalista u ġew żammit Mempel u l-mara ta' Austin Gatt. Hisler kien saħansitra membru tal-Kabinett meta kienu qed jingħataw l-istess konsulenzi fi żmien meta kien jiddikjara li għandu biss €1,300 fil-bank. Dan fil-waqt li żammit Mempel kien tpoġġa fuq numru ta' bordijiet u llum huwa membru tal-Kummissjoni Elettorali bħala rappreżentant ta' Simon Busuttil. Il-konsulenzi li l-kumpanija ta' Hisler u żammit Mempel ingħataw minn numru ta' entitajiet diversi mingħajr ebda rekord ta' sejħa għall-offerti. Mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu biss dawn ħadu aktar minn €220,000, mill-MEPA ħadu aktar minn €160,000, €25,000 mill-Awtorità Marittima u €16,000 oħra mill-Air Malta, bl-aħħar ħlas reġistrat fl-2013 għabbażi ta' sejħa li ħarġet 20 sena qabel. Fil-każ tal-MEPA nstabet ittra li għabbażi tagħha GVTH Advocates baqgħet tieħu konsulenzi sa 20 sena wara, waqt li fil-każijiet l-oħra ma nstabet ebda prova ta' tender jew sejħa pubblika. Dan kollu jkompli jikxef il-mod ta' kif kienu joperaw il-Gvernijiet Nazzjonalisti u jitfadaw fuq il-kampanja aggressiva immexxija mill-Oppożizzjoni li ta' bilħaq tinsab diżappuntata li l-affarijiet inbidlu.